Is-sussidji dwar l-enerġija u ċereali li l-Gvern iddeċida li joħroġ fi żmien l-akbar sfidi internazzjonali kienu kruċjali għal furnara f'pajjiżna biex ma jolix il-prezz għal ħobs għall-familji. Fid-dawl ta' dan il-Partit Laburista kompla jżur aktar postijiet tax-xogħol bħala parti mill-attivitajiet li qed jorganizza fl-okkażjoni taċ-ċelebrazzjonijiet tal-Jum il-Ħaddiem nhar l-ewwel ta' Mejju. Il-Viċi President tas-Soċjalisti u Demokratiċi tal-Parlament Ewropew u d-Deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Eliksa Ġussaliba mexxa d-delegazzjoni Laburista f'żewġ tifran wieħed f'Ħażebbuġ u ieħor f'Ħall-Qormi f'simbolu ta' appoġġ mill-Partit Laburista lejn dawn il-ħaddiema li jaħdmu ħinijiet atipiċi. Matul din iż-żjara l-furnara spjegaw kemm huma siwja s-sussidji li qed jagħti l-Gvern fuq il-prezz tal-enerġija u taċ-ċereali għax kieku kien jirdoppja l-prezz tal-ħobża Maltija. Kieku m'għandniex dawn l-affarijiet li qed jagħmilna l-Gvern u jissussidjana, kieku l-ħobża tittiġi xi €2.50 il-waħda. Ġifieri kollox ħajwalaw bil-fors. Gvern Laburista sa minn żmien il-pandemija investa ma' €30 miljun biex iġġieled l-inflazzjoni fuq prodotti essenzjali bħal ħobż u l-ħalib. Dan apparti s-sussidju tal-prezzijiet tal-enerġija b'nefqa ta' €930 miljun mill-2020 lil hawn. Dr. Ġussaliba qal li l-festa ta' Jum il-Ħaddiem hija okkażjoni li matula se niċċelebraw il-kisbiet ta' Gvern Laburista fil-qasam tax-xogħol. Żied jgħid li Jum il-Ħaddiem se jkun ukoll okkażjoni biex bħala poplu niċċelebraw it-tisħiħ ta' drittijiet tal-ħaddiema għal kontrarju ta' pajjiżi oħrajn fejn qed jipprotestaw. Hija okkażjoni wkoll sabiex niċċelebraw il-kisbiet illi ser inkomplu niksbu flimkien matul is-snin li ġejjin, l-ambizzjonijiet sabiex inkomplu insaħħu wkoll id-drittijiet fost oħrajn tal-ħaddiema atipiċi li jaħdmu ċertu ħinijiet li huma forsi differenti. Ġussaliba temm appell biex nhar ħamis ġej kulħadd jingħaqad mal-Partit Laburista fil-Belt Valletta u flimkien niċċelebraw Jum il-Ħaddiem bit-tema bix-xogħol il-ġid tal-Maltin. Għaż-żjara fl-Ifran kienu wkoll preżenti il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay u l-Wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Naomi Kakija.